L-etorjal tal-Gazzetta l-Orizzont faħħa l-inċentiv tal-Gvern fil-qasam edukattiv hekk kif tħabbret żieda oħra fl-istipendi li se twassal biex tattira interess f'karriri u xogħlijiet speċifiċi. Dan hekk kif fil-jiem li għaddew il-Gvern ħabbar żieda oħra fl-istipendji ta' studenti li se jsegwu wieħed minn 46 kors fl-Università jew fl-Emkast b'investiment ta' madwar 6.5 miljun euro. Fost dawn is-suġġetti hemm il-professjoni tal-għalliema u dawk li qegħdin jistudjaw suġġetti bħal bioloġija, il-matematika, il-kimika u l-fiżika. L-editur ta' din il-gazzetta jemmen li dan u inċentiv ieħor li se jkun qed jgħin biex aktar studenti jitlu biex jitħarġu għal xogħlijiet speċifiċi li jista' jkun li fl-aħħar snin raw nuqqas ta' interess mill-istess studenti. Għaldaqstant dan l-inċentiv u importanti għal ġejjin f'pajjiżna. Intqal b'dan il-mod il-pajjiż qed jassigura li jkollu ħaddiema biżejjed u anke ħiliet tekniċi meħtieġa li jkun hemm bżonn. L-edorjal tenna li b'dan l-inċentiv mhux biss qed jibbenefika l-istudent iżda wkoll il-pajjiż b'mod inġenerali billi se jkomplu jissaħħu l-kompetenzi u l-ħiliet meħtieġa għall-ekonomija.